Il-Bord tal-Gvernaturi tal-MFSA li huma maħtur mill-Gvern stess mistenni jiddeċiedi l-eżitu tas-saga sħiħa li daħal fiha il-Kap Eżekuttiv Joseph Cuschieri li għalissa issospenda lilu innifsu wara li feġġ dak li qed jissejjaħ l-iskandlu Las Vegas. L-allegazzjonijiet huma serjissimi u kollox jindika li f'dan il-każ kien hemm konflitt ta' interess. Net News ikkuntattja lil Joseph Cuschieri biex nisimgħu il-verżjoni tiegħu dwar dan. Inti fl-aħħar jiemat li ma kellekx konflitt ta' interess meta sifirt ma' Jorgen Fenek. Xtaqt insaqsik biex forsi tiftaħ l-ftit fuq dan il-fatt tal-fejn ma kellekx konflitt interess. Nasib taħed bat li l-mistoqsijiet bajmin u rispondik. Dan il-każ idur madwar vjaġġ imħallas mill-imprenditur Jorgen Fenek lejn Las Vegas ma' Cuschieri kien hemm ukoll il-konsulent legali tal-MFSA Edwin L-ISKANDLU. Net News jinsab infurmat li segretarju tal-Bord tal-MFSA huwa ex-kunsillier tal-Partit Laburista fiż-Żurrieq li wkoll tpoġġa hemmhekk mill-Gvern. Skont diversi impjegati li tkellmu ma' Net News, il-persuna li ġiet appuntata mill-Bord bħala interim CEO huwa lit il-leminija ta' Cuschieri Buttigieg. L-istess sorsi qed jallegaw li Buttigieg ħa numru ta' promotions fl-aħħar snin aktar minn kull uffiċjal ieħor fl-awtorità. Buttigieg kien jakkumpanja lil Joseph Cuschieri għal żjarat li CEO kien ikollu barra l-pajjiż. Net News tkellem ma' Buttigieg fejn staqsejna għal konferma ta' dan. Jiena dejjem meta kelli trips barra kienu business trips li kienu fuq xogħol. Staqsejna wkoll jekk kienx jaf bir-relazzjoni ta' Cuschieri u Jorgen Fenek. Le, jiena ma jkollix da tip ta' dettali fuq il-safar tal-kollegi tiegħi. U laqqas ir-relazzjoni tiegħu ġifieri. Le, jiena daw l-affarijiet ma nkunx aware tagħhom. Jiena tinsiex jiena l-uffiċjal tal-awtorità l-aħħar 20 sena. U meta kien daħal Mr. Cuschieri kont fil-pożizzjoni ta' direttur ta' Securities and Markets u ma kontx naf, ovvjament ma kontx inkun naf eżattament il-travel arrangements tiegħu u xi tkun qed jagħmel. Fl-aħħar sigħat il-Partit Nazzjonalista insista li l-Prim Ministru Robert Abela għandu jerfa' responsabilità li iddefenda l-aġir tal-Kap Eżekuttiv tal-MFSA, aġir li l-Partit Nazzjonalista sejjaħlu indefensibbli. B'Robert Abela jibqa' jadotta l-politika ta' xejn mhu xejn li qiegħda tkompli tappan ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u tqiegħed f'periklu eluf ta' impjiegi ta' ħaddiema.